Jekk il-Gvern se jkompli jinjora s-sitwazzjoni tal-biki li qed naraw bħalissa, mela pajjiżna se jkompli jara vittma wara l-oħra li titlob għal għajnuna iżda tiġi mwarba sakemm tispiċċa fil-lista twila ta' vittmi. Kienet din it-twissija li ħarġet waqt konferenza tal-aħbarijiet li twasslet mill-kelliema tal-Partit Nazzjonalista Joe Giglio u Kerel Aquilina fisem il-Partit Nazzjonalista wara li ġiet konkluża l-inkjesta dwar il-qtil makabru ta' Bernice Kassar. Id-deputat Joe Giglio qal li pajjiżna ilu jaf li hemm nuqqasijiet u problemi kbar fil-korp tal-pulizija tant li l-membri tiegħu qed jispiċċaw demotivati milli jaqdu dmirijietom. Dan hekk kif jikkonferma r-rapport stess mhux qed jirnexxielhom ilaħqu mad-domanda li hemm, b'riżultat li diversi persuni qed jispiċċaw bla għajnuna. Kien hawnhekk fejn appella biex ikollna gvern kompetenti biex pajjiżna ma jibqax jara aktar vittmi. Is-soċjetà tagħna tħossha mhux sikura, mhux biss fid-djar tagħha, mhux biss fit-toroq tagħha, imma fil-postijiet tax-xogħol tagħna, waqt li qegħdin insuqu l-karozzi tagħna, waqt li aħna mexjin fit-toroq. Il-fatt illi il-Ministru konċernat mhux qiegħed jara f'din l-urġenza u li saħansitra kellu jsejjaħ inkjesta biex jikkonferma dak li suppost kien diġà jaf, tfisser illi qabel ma tiġi indirizzata bis-serjetà minn Ministru li huwa kompetenti biex indirizza dawn l-affarijiet u ta' bil-ħaq jiggarantixxi s-sigurtà mhux f'pajjiżna l-unika ħaġa li żab il-Ministru ta' Sigurtà hija l-insigurtà ħajkonna aktar vittmi. Min-naħa tiegħu Kerol Aquilina semma 5 punti li l-Partit Nazzjonalista qed jappella lill-Gvern biex indirizzhom illum qabel għada. Fost dawn huwa appella biex mhux biss jiżdiedu l-maġistrati li jieħdu ħsieb il-każijiet ta' vjolenza domestika iżda jkun hemm iktar pulizija u ħaddiema tal-qorti. Dan minħabba li qed iwassal biex il-każijiet itumu sentejn biex jinqatgħu fil-Qorti tal-Ġustizzja filwaqt li l-każijiet kollha jingħataw importanza ndaqs. Kerol Aquilina qal li l-Gvern għandu jitgħallem minn dak li sew mhux jitfa' kollox fuq l-ixkaffa u jekk dan ma jsejħx pajjiżna se jibqa' jara vittma wara l-oħra. Il-rapport tal-inkjesta jikkonferma li l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard taħtu is-sistema tal-ġustizzja marret mill-ħażin għall-ar. U allura minflok sistema ta' ġustizzja għandna sistema li qed toħloq l-inġustizzji u qed iżżid il-vittmi. U l-persuni li suppost qed jirċievu l-appoġġ qed jispiċċaw il-vittma huma ta' sistema inġusta fil-konfront tagħhom. Allura aħna qed ninsistu li l-Ministru tal-Ġustizzja wkoll għandu jerfa' ir-responsabbiltà għal dan in-nuqqas u qed ninsistu wkoll li n-nies isemmaw leħinhom. Chris Simmamo għal Net News.